Is-somma finali ta' 30 sena tal-istrina hija flimkien 5,760,000 euro. Grazzi. Inġabret is-somma ta' aktar minn 5.7 miljun euro waqt 30 edizzjoni tal-istrina Bris il-Malta Community Chest Fund Foundation. L-istrina li tellet l-għalda tal-miliet propju f'appuntament annwali fil-kalendarju tal-Maltinu Lawċin rat il-ġenerozità tal-poplu waqt 12 sija maratona li xandret mod dirett anka fuq l-istazzjonijiet wan. Fit-tmim l-istrina l-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono ringrazzjat il-poplu Malti Wawċi li għal sena oħra wettqu qatt nobli u b'ġenerozità taw id-donazzjonijiet tagħhom b'riż dawk l-aktar fil-bżonn. Jiena nirringrazzja l-poplu Malti Wawċi kollu għal dal-boħra u rini il-fiduċja l-għandu feħ hija well placed u koll il-poplu Malti Wawċi illi mill-bidu tas-sena bħalma issa se jkollna l-ewwel attività il-festa ta' ċitru ġa Sant'Anton jikkonkorri u jippatronizza l-attivitajiet li aħna sena sieħa naħdmu biex niġbru l-fondi għal Community Chest Fund. Nirringrazzjakom, nirringrazzjakom. Kienu eluf ta' Maltin u Wawċin ikkontribwixxew biex din is-somma setet kienet possibbli fejn fost dawk li taw id-donazzjonijiet tagħhom kien hemm ukoll il-Partit Laburista. Waqt il-ftuħ ta' din is-sena preżenti għall-maratona kien hemm l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-Prim Ministru Robert Abela flimkien ma' martu Dr. Lidija Abela fejn ħabbar li l-Gvern se jkun qed jagħti donazzjoni ta' 100,000 euro mill-Fond għal Kawżi Ġusti Bris il-Malta Community Chest Fund.